Meta dalgħodu bdiet tinstema l-kawża kontra l-eks kap eżekuttiv tal-Aġenzija Infrastructure Malta, Fredrika Zoppardi, id-difiża tiegħu talbet għal ir-rikuża tal-Maġistrant Elaine Merċieqa minħabba li diġà ddeċidiet fuq każ relatat għal Zoppardi qed jiġi akkużat bi ksur tal-liġi ambjentali fuq xogħlijiet li saru f'witt irda f'Ħażebuġ. Id-difiża referiet għal każ relatat li l-qorti iddeċidiet fuqu u dan jikkonċerna lil Anthony Camilleri, kontrattur li kien qed jagħmel ix-xogħlijiet f'witt irda. Id-difiża ta' Zoppardi spjegat ukoll li l-multa li kienet ingħatat lill-kontratur brabta ma' dan il-każ tħallset u għalhekk m'hemmx każ. Qalet ukoll li hemm akkużi li għandhom jiġu preskritti. L-avukati ta' Fredrika Zoppardi spjegaw kif il-Maġistrat Elaine Merċieqa jeħtieġ tirrikuża ruħha għax kienet iddeċidiet hi fuq il-każ tal-kontrattur li kien ġie multat 36,000 euro. Għat-talba ta' rikuża l-qorti mistennijat iddeċiedi fis-seduta li jmiss nhar is-27 ta' Settembru. Fredrika Zoppardi wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u għal ħdieru l-avukati Stephen Tonnallowell, Stefano Filletti, Rachel Powell u Anna Thomas. Intant il-Maġistrant Merċieqa ordnat li Amy Brincat, id-direttura l-infurzar tal-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-Era, li ffirmat il-littra tal-multa ppreżentata fil-qorti biex titla' tixhed.